Kif il-Gvern ftit tal-jiem ħabbar il-viżjoni tiegħu għas-snin li ġejjin, kienu bosta li faħru l-element ambjentali li fuqu hija msejsa din il-viżjoni. Il-viżjoni ekonomika tal-Gvern hija msejsa fuq 5 prinċipji differenti. Wieħed minnhom jgħid li sal-2050 Malta tkun ħilsa mit-tniġġis tal-karbonju b'miri intermedjarji li jintlaħqu kull 10 snin. Il-professur Simon Borx, kap tad-Dipartiment tal-Liġi Ambjentali fih dan il-Fakultà tal-Liġi fl-Università ta' Malta, esprimiet is-sodisfazzjon tagħha għal dan il-prinċipju hekk kif spjegat li Malta hija minn tal-ewwel fl-Ewropa li ser tindirizza din il-mira li hija punt importanti ħafna mit-Trattat ta' Pariġi li ma trattat pajjiżna huwa affermatorju tiegħu. Ta' min jgħid li Malta hija waħda mill-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea li determinata anke minkejja l-COVID-19 li tibqa' mixja f'din id-direzzjoni u tasal b'dawn il-miri mingħajr ħadd ma jaqa' lura. Fl-isfond li fil-laqgħa tal-Kabinett tal-ġimgħa l-oħra l-Prim Ministru Robert Abela ġannat l-ambjent u l-ekonomija flimkien fejn semma inċentivi tanġibli fuq it-trasport li jnaqqas it-tniġġis, il-Professur Borġ spjegat xi tfisser il-ħelsien mit-tniġġis tal-karbonju. Li tkun qed tagħmelu li tnaqqas l-emissjonijiet u fl-istess ħin ukoll ittejjeb dawk il-riżorsi naturali li jassorbu anki il-carbon dioxide u l-emissjonijiet serra. Il-professur fil-liġi ambjentali spjegat ukoll kif minkejja li l-Gvern għandu rwol importanti li jħejji l-infrastruttura tal-pajjiż sabiex jimbotta l qudiem il-ħelsien mit-tniġġis tal-karbonju, kull wieħed u waħda minna rridu nagħmlu l-parti tagħna biex nikkontribwixxu fit-tnaqqis fit-tniġġis tal-arja. Innaqsu kemm jista' jkun l-użu tal-karozza privata, ma naħlux enerġija, jekk hawn mezzi biex aħna nkunu aktar effiċjenti fl-enerġija jew ma jkollniex ħela tilma pereżempju, dawn huma kollha għażliet personali mbagħad.